Il-front kontra ċ-ċensura laqab b'sodisfazzjon li l-libel oxxen se jitneħħa, kif propost mill-Gvern fil-liġi tal-Midja u l-mala fama li preżenta. Ir-rappreżentant tal-front kontra ċ-ċensura u ċ-Chairman tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri qal li dan il-pass pożittiv jingħaqad ma' passi pożittivi oħra li ħall-Gvern biex fost l-oħrajn titneħħa iċ-ċensura artistika. Camilleri li fl-2009 dak iż-żmien editur tal-Gazzetta Realtà li kienet titqassam l-Università flimkien mal-kittieb Alex Verlagera kienu tresqu il-qorti u affaċċjaw akkużi kriminali wara rakkont illi der f'din il-gazzetta. Libel oxxen kien artiklu fil-liġi tal-istampa li kien jintuża kontra affarijiet preżumti oxxeni li jiġu pubblikati. U dan il-Gvern qed jagħmel tajjeb illi ħajnekkih aħna konna tlajna l-qorti fuq dan il-każ taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Mbagħad konna eventwalment rbaħna l-każ, il-Gvern kien aċċetta li jagħmel ir-riformi fil-liġi u grazzi għall-Gvern il-kapitlu fuq iċ-ċensura artistika huwa magħluq nistgħu ngħidu allura kif hekk. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Front kontra ċensura qal li jemmen li l-Gvern m'għandu l-ebda intenzjoni li ssir reġistrazzjoni ta' kulħadd, xi ħaġa li tista' tkun iċċarata fl-aġġornament tal-abbozz. Il-Front laqab sodisfazzjoni tneħħija tal-mandati ta' sekwestri, madankollu rew tħassib tagħhom dwar iż-żieda fil-multi minn 11,000 għal 20,000 euro għal min jinstab ħati tal-libel. Fil-waqt li żied li f'dan l-abbozz kellu jitneħħa għal kollox ir-reat tal min juri nuqqas ta' rispett lejn il-President. Il-Front kontra ċ-ċensura qal li huwa sodisfatt li l-Gvern jisma' s-suġġerimenti ta' kulħadd sabiex din il-liġi tkun waħda ta' suċċess. Imma mhijiex każ illi tarmi l-abbozz u terġa' tibda mill-bidu, jekk il-Gvern jara l-proposti tagħna b'mod sew, m'hemmx diffikultajiet kbar biex jiġu emendati u l-abbozz tal-liġi jiġi aħjar.